Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hallo tfal, kif intom? Mill-isima waħda din. Għajma rasi, mill-intek. Dawn tafu x'inhuma? Dawn huma il-forom bl-Ingliż ngħidulhom shapes. U bħalma qed taraw imdawrin bihom kullimkien u jien imdawra waħda u sew bihom. Kull oġġett li jeżisti għandu xi forma jew oħra. Ħanurikom u wara taqtaw x'dan x'inhu. Indunajtu x'għadni kemm pinġejt jew? Ekku, għadni kemm pinġejt ċirku. Bl-Ingliż ngħidulu circle, bil-Malti ċirku. Dawra tonda u bla ponot. Kemm hu ħelu ċ-ċirkux? Issa, ħarsu ħarsa madwarkom. Tafu ssibu xi ħaġa tonda li għandha forma ta' ċirku? Ejja nsemmu ftit minnhom. Ballun. Il-ballun huwa tont. Pizza. Il-pizza tkun forma ta' ċirku wkoll. Arloġġ. Ekku, arloġġ għandu forma ta' ċirku. U tafu x'hemm aktar bil-forma ta' ċirku? Il-muniti. Issa arek tindunawx dan x'inhu. Mawx bħalek, pinġejt kwadru, square bl-Ingliż, u bil-Malti ngħidulu kwadru. Forma kwadra ikollha 4 ponot, 1, 2, 3, 4. U kull naħa tkun indaqs. Issa, ejja nippruvaw forma oħra. Moħħkom hemm. Araftuh dan? Għandu 3 ponot dan u mhux 4. 1, 2, 3. Bl-Ingliż ngħidulu triangle u bil-Malti ngħidulu trianglu. Triangle, trianglu. Kemm jixxiebħux? Baba qiegħda fil-kċina qed tipprepara biex taħmi ftit galettini għal sħaba. Baba, ma tafx x'forom ser taqbad tagħmilhom dawn il-galettini? Waslet Zizi. X'qed iġġor f'idejk Zizi? Zizi, f'idejha għandha kaxxa. Kaxxa kwadra. Il-kaxxa ta' Zizi mimlija forom differenti. Dawn il-forom tista' tużhom biex tgħin lil baba tagħmel il-galettini b'forom aktar sbieħ. Min jaf li ma forom ser jużaw? Dan hu ċirku. Zizi ser tagħti l-forma ta' ċirku lil baba biex tkun tista' tagħmel galettini tondi, forma ta' ċirku. Issa, forsi nsibu forma kwadra bħal kaxxa tal-forom. Emmi, forma ta' galettina kwadra. Kemm qed jiġu sbieħ u puliti? Proset Zizi u baba. Għandna triangolu wkoll. Galettini oħra speċjali. Fit-turtiera, issa hemm 3 forom differenti ta' galettini. Forma ta' ċirku, forma kwadra u forma ta' triangolu. Min jaf kemm ser jifirħu l-ħbib ta' Zizi b'dawn il-galettini kollha? Żomm daqsxejn. Dik il-galettina x'forma għandha Zizi? Dik donnu gidima xi ħadd. Xi ħadd ġa gidem waħda mill-galettini tal-forma tonda? Tajt min? Xogħolok hu Ġiġi, x'fik? Illum sejrin noddu mill-1 sal-10. Tlaqna!
Zizi u baba għamlu gallettini bil-forom. Tiftakru x'kienu dawk il-forom? Forma kwadra, forma ta' ċirku u forma ta' trianglu. Tiftakru tajduli x'insibu kwadru wkoll? Iva, il-kaxxa ta' Zizi. Il-kaxxa ta' Zizi għandha forma kwadra. U ħanara naqra, tiftakru semmejna li għandu forma tonda? Forma ta' ċirku? L-arloġġ, bravi. L-arloġġ għandu forma ta' ċirku. U anke l-pizza. U l-pizza jekk naqsmuha f'ħafna biċċiet, kull biċċa tiġi forma tixbaħ lit-triangolu. U tafu semmuli oġġett ieħor li għandu forma ta' trianglu? L-ispallira! L-ispallira ukoll għandha forma ta' trianglu. L-aħwa kemm għandna forom madwarna. Narakom! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera